ħammaru issa għall-kultura u nħallu fidejn sera l-eżammijiet biex naraw ma' min ħatlaqana u liema avveniment ħatkun qiegħda titkellem dwaru. Wint il-lomok seġenina, ġoġo, rik il-ħafna mqarberija, ġoġo, kif seġibni x-waħda din jabriku, inti xitkun. Għat-13 il-sena konsekuttiva, il-European Central Bank din is-sena mal-Bank Ċentrali ta' Malta qiegħed jorganizza il-European Cultural Days. Kull sena wieħed mill-istati membri tal-Unjoni Ewropea jintasel biex itilha n-numru ta' xogħlijiet artistiċi ġewwa Frankfurt. Din is-sena kien imiss lil Malta. Ser jitilgħu numru ta' xogħlijiet fosthom kunċert ta' Joseph Calleja, kunċert mill-violinist Malti ta' fama internazzjonali Carmen Lauri, produzzjoni minn Sfin Malta u xogħol teatrali taħt id-direzzjoni ta' Albert Marshall. X'test tintasel għal din il-produzzjoni? X'temi titratta din il-produzzjoni? U għaliex intasel dan ix-xogħol partikolari? Il-brief tiegħi għal dan ix-xogħol li se jitla Frankfurt huwa li niċċelebra l-kelma Maltija. Mela allura il-brief huwa problematiku għaliex l-udjenza li jiena ma nafiex għasse tkun udjenza baranija Ġermaniżi li ġejjin jarawna sewwa ma tafx bil-Malti. U allura l-ewwel sfida tiegħi hija li noħlod il-biċċa xogħol, għajdlu teatru, għajdlu li trid. Minkejja l-fatt li mhix se tiftiehem, allura il-viżwali tittoħloq u il-kolonna sonora tal-Malti iridu jkunu fihom infushom intrinsikament interessanti. Biex nagħmlu dan derilna li ninedew b'test eċċellenti ta' Pier Mejla li bil-istorja qasira nixtieq ngħajjad lil Samira dan rebaħ il-Premju Letterarju Ewropew. U allura immediatament malli inti lill-midja tgħidilhom isma' dat test rebaħ Premju Ewropew. F'daqwa dat tiegħ dimensjoni Ewropea ħafna. U allura nibdew nagħmlu sens. Is-serata letterarja, jiena niddejja nsejħa la serata letterarja, hija esperjenza għall-udjenza ġieha tarana ta' ħsejjes imħaltin bejn l-elementi semitiċi tal-lingwa tagħna u l-elementi romanzi tal-lingwa tagħna. U allura minħabba li għandi erba' atturi li nafdhom u qed nafdhom ukoll bl-interpretazzjoni teatrali jekk trid tad-dramaturġija, inħoss li qed nofru rikreazzjoni biżejjed biex dawn in-nies li ġejjin jarawna u li mhumiex jifmu kull kelma u m'hemmx titli, sottotitli jew sopra titli, imma se jkun qed iserħu biss fuq il-bixra, il-burdata li tikkomunika lilhom il-mod kif tiġi maħduma Samira. U naħseb li hija sfida għalija u speċjalment tal-atturi li jridu jikkomunikaw b'lingwa li mhu jifhimhom ħadd biha, imma allura x'aktarx iktar issib li l-impatt viżwali jrid ikun b'saħħtu għaliex irid ipatti għandu ħas tarfin lingwistiku li se jgawdu jew ma jgawdux in-nies li ġejjin jarawna. Naħseb li waħda mir-raġunijiet għaliex derinna li għandna intellgħu dak ix-xogħol u waħda mir-raġunijiet għaliex Pier rebaħ il-premju kien sewwa sew l-aċċenn qawwi li jagħti għat-tensjonijiet razzjali. Għaliex mod l-iktar konċis imma b'saħħtu, Pier jagħmel referenza nuqqas ta' tolleranza interrazzjali. U allura kif qed tgħid inti hemm rilevanza qawwija bejn dak li għaddejjin minnu fid-diskors interkulturali u x'jiġri fid-dramaturġija li ħlaq ta' bażi tal-istorja ta' Pier. Samira hija tfajla ferriħija ħafna u ġenwina l-aħħar u bis-simpatija tagħha
jirna xxila tnaqqax marka ma dawk ta' madwara. F'din l-istorja partikolari fil-fatt hija tiltaqa' ma' xi ħadd li huwa Malti għax tajjeb ngħidu li Samira hija ġejja minn familja Qarbija, fil-fatt hi wkoll hija Qarbija u tħaddan ukoll ir-reliġjon Musulmana. U iltaqet ma' xi ħadd Malti li ħaddan ir-reliġjon Kattolika bħal maġġoranza tal-Maltin. Is-sabiħ tal-mod kif Pierre Mejlaq joħroġ l-istorja huwa ċelebrazzjoni sħiħa tad-diversità fejn inti għandek meta bniedem jinfetaħ għal kultura ta' xi ħadd ieħor. Is-sabiħ tagħha li wieħed jiċċelebra l-festa tal-ieħor, l-ieħor jiċċelebra l-festa tiegħi u kulħadd jieħu pjaċir b'ta' xulxin. It-tradizzjoni artistika tal-European Cultural Days minn Malta kienet taħt il-Professur Geoffrey Ciri, programm verament varjat u interessanti. L-internazzjonalizzazzjoni fis-settur kulturali f'Malta bħalissa qiegħed fuqhom kulħadd. Qed jittieħdu diversi misuri biex jgħinu l-artist jesporta xogħlu barra minn xtutna. Dan kollu b'mixja lejn is-sena 2018. Is-sena li Malta ser tkun il-Belt Kapitali Ewropea tal-Kultura. Sena li għandha tħalli legat fix-xena artistika kulturali f'Malta.